Snajja, tradizzjonijiet, kappelli, arkitettura, iċ-ċentru tal-villaġġ, fjuri u pjanti endemiċi, kollha suġġetti differenti b'xi ħaġa li torbothom. Il-koll qed jispiċċaw minn pajjiżna jew minsija minn min jinserta għaddej meħdejhom u lanqas biss jinduna bihom. Għal din ir-raġuni grupp ta' fotografi Martina Ġus, Mark Paċ, Lorena Bela, Anastasia Zukova Rizzo u Tomoko Goto jinaqdu biex flimkien mal-kuratur u editur Kevin Qasa jippubblikaw l-ewwel ktieb minn sensiela ta' 3 Vanishing Malta. ċertu affarijiet hemm bżonn iktar nindukrawhom, hemm bżonn iktar napprezzawhom sija għall-futur tagħna u anke ta' wliedna. Dan huwa fil-fatt l-ewwel parti ta' proġett li se jkun maqsum fuq 3 snin li se jinvolvi issues u temi simili. Għal-fotografi infushom dan il-proġett serva ta' esperjenza. Ma kienx faċli għax biex issib ċertu snajja li kważi spiċċaw huwa diffiċli, allura s-saqsila u s-saqsilem sakemm issib u mbagħad tmur u tara jaċċettawx. Tant ħadd pjaċir nagħmlu li speċi jiena komplejt nagħmlu għal rasi għall-proġett li għandi ieħor f'moħħi. Uħud mir-ritratti tal-pubblikazzjoni bħalissa jinsabu esebiti fil-bini tal-Bank APS f'San Ġwan. Dawk interessati li jixtru dan il-ktieb jistgħu jidħlu fis-sit apsbank.com.mt inkella jżuru waħda mill-ferat tal-APS madwar Malta u Għawdex.